Il-viżjoni tal-Gvern fis-settur tas-saħħa li pajjiżna ikollu infrastruttura tas-saħħa world class. Dan spjega l-Prim Ministru Joseph Muscat f'attività politika fiċ-Ċentru Laburista ta' Marsa Xlokk jista' jsir biss bl-għajnuna tal-investiment privat. Għaliex l-investiment li se jsir f'sentejn jew tlieta kieku kellu jagħmlu l-Gvern kien jieħu bejn 15 u 20 sena minħabba regoli tal-Unjoni Ewropea. Il-Prim Ministru fisser kif min ikollu bżonn servizz tas-saħħa jippretendih fl-iqsar żmien. Min huwa marit illum għal xejn tgħidlu 10 snin oħra ħajkonna dik il-faċilità jgħidlek imma jien marit illum. U dak li qegħdin nagħmlu huwa li qegħdin naqtaw għal kollox jew bil-kbir iż-żmien ta' stennija biex jkollna infrastruttura li tkun world class. Għandna Mater Dei li huwa tajjeb ħafna, ma għandna affarijiet oħra illi partijiet minnhom ħajku qed jinvesti fihom il-Gvern, partijiet oħra li ġibna lil privat li jinvesti u fihom. Spjega wkoll kif fost oħrajn il-Gvern għaddej bil-pjanijiet sabiex fil-waqt li jkompli rrinnovar u t-tisbieħ f'Monte Carmeli tinfetaħ faċilità ġdida s-saħħa mentali. Il-Prim Ministru Joseph Muscat ikkonferma kif dawn il-pjanijiet ser jiggarantixxu li s-servizz tas-saħħa jibqa' b'xejn, isir aktar sostenibbli u l-impjiegi u kondizzjonijiet tal-ħaddiema jibqgħu kif huma llum. Fisser kif permezz ta' dan l-investiment ser jinħoloq suq ġdid fejn barranin jiġu Malta biex jitalmu u jieħdu l-kura. Ġurnata aħna insifru l xi ħadd l-Ingilterra biex ngħidulu isma' hawn Malta m'għandniex l-apparat biżżejjed jew ħaġa oħra biżżejjed u ngħidulu dak li jkun ħantellawk l-Ingilterra u jmorru mijiet kull sena. Issa ħankunu qegħdin f'sitwazzjoni fejn il-barranin ħajjiġu Malta jgħidu ħanibatukom Malta. Ħanibatukom Malta. Dik hija d-differenza. Bi prudenza u kawtela l-Prim Ministru Joseph Muscat tkellem dwar it-taħdidiet bejn il-Gvern u l-Assoċjazzjoni tat-Tobba il-MAM. Huwa qal kif jekk hemm xi kwistjoni ta' klarifikazzjoni bejn iż-żewġ partijiet huwa perswas li jintlaħaq ftehim. Qed titlob il-MAM kif fehmna li qed titlob iwassal sempliċement illi it-transfer bejn VGH u Steward ma jseħħx. Jiġifieri fil-verità kif qed nifhmu aħna, it-talba tal-bieraħ jew il-bieraħ tlula tal-MAM twassal sempliċement biex it-tmexxija ta' dawn l-isptarijiet tkun ma' kumpanija aktar milli ma' kumpanija oħra. Il-Prim Ministru Joseph Muscat temm billi appella dialogu fid-diskussjonijiet li ser isiru fis-sigħat li ġejjin bejn iż-żewġ partijiet.